fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżiskutin il-qakom hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika ninsabu fl-20 ħadd matul is-sena u f'lejliet festa tal-Assunzjoni ta' Marija, ta' Santa Marija. Għalhekk nitolbu lil Alla hekk anke f'din il-qudiesa fejn il-liturġija tal-kelma tkellimna dwar in-nar li Ġesu poġġa fil-qalb tagħna. In-nar li huwa l-fidi tagħna, l-fidi mhijiex xi ħaġa mejta, mhija xi ħaġa ħajja. Dan in-nar li kultant biex ngħixuh iġib anke xi firdiet fil-ħajja tagħna, xridu ninfirdu minn dak li ibedna minn Alla. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija li llum ser nofru għar-Ruħ Giuseppe Mintof, Paola Saliba u Rodrik Diakono ejjew nirrikonoxxu ħtijietna. Ġifieri nitolbu maħfra lil Alla bi preparazzjoni għal din l-quddiesa ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewiet u paċi fl-art lil-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġir, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla bejn il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla Amen. Nitolbu. U Alla inti ħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk, xerret nitolbuk fi qlubna l-ħewwa ta' imħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox u hekk niksbu l-ġid li inti wetna u li waqwa minn kull ġid u ma nistgħux nixtiequ ġid ieħor. Da kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Wellitni bniedem ġelliet li għandu xi jgħid mal-pajjiż kollu. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-prinċipijiet marru jgħidu lis-sultan ħalli jiġi maqtul Ġeremija għax b'dan il-kliem li qed jgħidilhom qiegħed jaqta' qalb is-soldati li fadal f'din il-belt u qalb il-poplu kollu. Tassew bniedem bħal dan mhuwiex ifittex il-ġid ta' dan il-poplu imma l-qerda tiegħu. U s-sultan Sedekija qalilhom: Araw f'idejkom hu għax is-sultan ma jista' jagħmel xejn magħkom. U ħadu lil Ġeremija u xedħuh fil-bir ta' Malakija bejn is-sultan li kien fil-bitħa tal-Assa imbagħad lil Ġeremija niżluh bil-ħbula f'dan il-bir. Ilma ma kienx fih imma ħama biss u Ġeremija għodos fil-ħama. Ebed Melek ħareġ mill-palazz tas-sultan mar ikellmu u qallu: Sidi, is-sultan, dawn in-nies ġibhom ruhom ħażin f'kull ma għamlu lil Ġeremija l-profeta li xedħuh fil-bir u dalwaqt imut bil-ġuħ għax ma baqax ħobs fil-belt. Is-sultan imbagħad ordna lil Ebed Melek il-Kusi u qallu: ħu miegħek 3 irġiel minn dawn u mur tella lil Ġeremija l-profeta mill-bir qabel ma jmut. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla, sarm responsorjali ngħidu flimkien mulej fit-texejni. Mulej fit-texejni. It-tamajt tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sema l-arta tiegħi ngħidu flimkien mulej fit-texejni. Min bir waħxi tellani minn qalb il-ħama u t-tajn fuq il-blat qed li riġrejja u saħħaħli l-mixi tiegħi ngħidu flimkien mulej fit-texejni.
Edli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Ħafna jaraw jimtlow bil-biża' tiegħu u jittamaw fil-mulej, ngħidu flimkien mulej fit-texejni. Jien f'qajjer msejken għandi l-sidi jaħseb fija, int lajnuna u l-ħelsin tiegħi, iddumx ma tgħinni Alla tiegħi, ngħidu flimkien mulej fit-texejni. It-tieni qari. B'qalbna qawwija nibqgħu niġru triq tal-prova li għandna qudiemna. Qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, la darba aħna wkoll għandna madwarna sħabe kbira ta' xhieda, ejjew inwarbu minna kull xkiel u kull dnub li malajli fi xkilna u b'qalbna qawwija nibqgħu niġru triq tal-prova li għandna qudiemna. Inżommu għajnejna mirfuqa lejn Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna u li flok lena li kellu quddiemu qata s-salib bla ma xejn qis lajb tiegħu u issa qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tat-tron ta' Alla. Aħsbu mela fih li qata l-oppożizzjoni kbira min-naħa tal-mitinbin biex ma tejjewx u ma taqtawx qalbkom. Sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra dnub qatt ma żemmejtux hekk jibes li wasaltu biex xerrittu demkom. Il-kelma tal-mulej roddu ħaj lill-Alla kjoġobkom nbuli fal-Evanġelu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħnijiet il-mulej u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: nar ġejt inqiegħed fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. Iżda hemm magħmudija li bija għandi nitgħammed u x'dieqa għandi sa ma dejn isseħħ. Taħsbu intom li jiena ġejt inġib il-paċi fid-dinja? Le ngħidilkom imma l-firda, għax millum il-qudiem 5 min-nies f'dar waħda jkunu mifruda bejniethom. 3 kontra 2 u 2 kontra 3. Jinfirdu l-missier kontra l-iben u l-iben kontra l-missier. L-om kontra l-bint u l-bint kontra l-om. Ir-raġel kontra mart bina u mart l-iben kontra żewġa. Il-kelma tal-mulej. Naħseb saqsuni dan il-lum Ġesu x'daħallu kellemna fuq il-firda u jgħidilna li ġie biex iġib il-firda meta aħna fit-twelid tiegħu ngħidu paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba u hemm il-qofol ta' kollox lil bnedmin ta' rieda tajba. Ġesu ġej qabbad nar. Hekk għalinna nar ġejt inqabbad fuq l-art u kemm nixtieq li diġà qabad. X'inhu dan in-nar? In-nar hija l-fidi, il-fidi tagħna mhijiex xi ħaġa mejta. U llum il-liturġija tistedinna nagħmlu din id-domanda li lilna nfusna. In-nar xi fisser? In-nar jagħti d-dawl, jitfa' sħana, isajjar, jippurifika. Jiena verament in-nar tal-magħmudija verament huwa qawwi. Jew qed inemnem kemm jixel, xi ġifieri, x'irrid ngħidilkom. Jien nisrani li ngħix il-fidi tiegħi b'mod massimu fil-milja tiegħu jew nagħmel biss il-minimu. Kemm ngħid smajt qudiesa obdejt l-obbligi u waqfna hemm. Din li qed jgħid Ġesu, Ġesu jkompli jgħid hekk, iżda hemm magħmudija li bija għandi nitgħammed u x'di għandi sa ma din isseħħ. Araw x'ħeġġa kellu Ġesu qed jirreferi għal mewt tiegħu għall passjoni. Mhux għax rid ibati jew għax iħobb itbatija.
imma x'kien jaf li b'dik it-tbatija ħajsalva lili u lilek. U hawn il-kobor ta' Alla. Jiena għandi dik il-ħeġġa bħalma għandu Ġesu. Ħanġibilkom eżempju. Kieku xi ħadd joffendi l-familja tiegħi jew lill-ġenituri tiegħi jibqgħu ċerti li jien naqbes u niddefendihom. Għaliex? Għax ifissru xi ħaġa għalija. Il-Knisja tfisser xi ħaġa għalija, Kristu jfisser xi ħaġa għalija. Tinsewx li meta qed ngħidu Knisja għax din il-mentalità rridu nneħħuha, m'aħniex qed ngħidu għall-kleru biss jew għall-isqof. Il-Knisja huwa intom, il-ġisem ta' Kristu huma l-imam din kollha. Jiġifieri jien kull meta noħodha kontra l-Knisja qed noħodha kontra tiegħi nnifsi. Ma jfissirx li l-Knisja ma nikkritikawhiex, ta' tifhmunix ħażin. Fejn hemm l-iżbalji jridu nbidluhom u nirranġaw. Però xi tfisser għalija l-Knisja? Nibqa' biret quddiem l-inkwiet tal-Knisja? Nibqa' biret fil-ħajja tiegħi? X'inhu li qed iżommni lura? Illi dan in-nar f'qalbi tal-mamudja ikun iħeġġeġ. X'iswa n-nar li ma jsaħħanx? Ġeli dħaltu f'xi dar taraw dik in-nar artifiċjali. Tara l-fjammi, tmur ħdieħ u ma jitfax sħana. Kultant il-fidi tagħna dini sparar, festi, murtali, imma ma jsaħħanx, ma jbiddilx il-qlub. Hija kultura, hija passjoni. M'hemmx il-vera fidi li qed jitkellem minna Ġesu. U San Pawl fit-tieni jittra jgħidilna ċar. Ejjew inwarbu minna kull xkiel u kull dnub li malajr fixkilna f'din il-ġirja. Meta wieħed imur jiġri, għana qed niġru lejn is-sema pajjiżna. Kien mur niġri mhux ħammur niġri backpack mimli ġebel u żewġ basktijiet mimlin fl-ixken il-max ma niġrix. Se fil-ħajja tal-Nisrani ikollna ħafna, inġorru ħafna toqol magħna. Din mhix il-fidi, Ġesu ma jridniex inġorru toqol magħna. U impenjattiv li tkun Nisrani, imma toqol irridu nneħħuh. Jien ħanaqsam magħkom illum 3 affarijiet li naħseb li huma toqol li nġorru magħna. Jien għamilthom fuq dawn ir-riflessjonijiet. Per eżempju, waħda mill-affarijiet li nġorru miegħi ħafna jiena huma il-preokkupazzjonijiet tal-ħajja. Tant għandi preokkupazzjonijiet ma jinbuttali l-wiċer xin nixjeħ. Għandix flus biżejjed biex jieħdu ħsieb biex innixjeħ. Għandix biżejjed flus biex ngħix. Għandix biżejjed bini, għandix biżejjed hekk. Illi ma nsib xejn li niltaqa' ma' Ġesu. Hemm ċertu problemi fil-ħajja illi ma nistgħux insolvuhom aħna. Bħalmu għal-mart, bħalmu madbatijiet. Kultant jiġi fuqna bħal sejjetta. Irridu naslu f'punt li nkunu kapaċi niżlu għarku btejna quddiem Ġesu ngħidlu hawn jien Ġesu. Tkun magħmula r-rieda tiegħek. Jien nixtieq infieq. Jien nixtieq insolvi dil problema. Jien nixtieq li jibni ħuti ta' madwar jkellmuni. Kemm jiġu ġenituri jgħidu li imma jien rabbejthom sew illum ma jmurrux knisja. Nafdawhom f'idejn Alla. Meta jkollhom l-età tagħhom ma tistax tisfurzhom. Ma tistax tisfurzhom. Ħanejt xi ħaġa forsi jkun aħjar ma ngħidix imma ħanejda. Jien għamilt 5 snin ma mmurx knisja. Illum qiegħed saċerdot. Dak li nkunu rċevejna jibqa' fil-qalb tagħna. Ommi u missieri ma kienu jagħmlu xejn għax kont imsifer. Kienu jitolbu għalija biss. Ġif ma naqtawx qalbna. Dan li qed ngħid il-preokkupazzjonijiet taqluna f'din il-mixja tagħna. Ġesu ma jridx nies biżijiet żejda, irridna nkunu leġġeri ħfief biex insegwuh. L-ewwel punt mela, fejn ma nistgħux inġorru aktar għax il-pejs ikun afdawh f'idejn Alla. Tgħidu li Alla ma jafx x'għandna bżonn, iva ma kemm jieħu pjaċir. Meta ngħidlu hawn jien mulej, għax iħallik fil-libertà. Kma tgħidux ħudhom u mhux ħajprova jħodhom lok, għax Alla tant jirrispettana li jħallina fil-libertà. Bniedem li jħobbok ma jisfurzakx biex tkellmu, imma x'intkellmu jgħinek. U Ġesu hekk,
Ġesu tant iħobbna li ma jisforzanix. Imma ma nafx kelkom xi darba respekt, meta tmur qudiem Ġesu titlaq kollox f'ideh, tħoss ċertu paċi, ċertu serenità li m'intix waħdek. Mela l-ewwel punt, il-preokkupazzjoni żejda mhumiex ġejjin minn Alla. It-tieni punt, id-dnub. Inħallu id-dnub ibedna minn Alla. Xi ġifieri? Aħna naħsbu illi Alla jħobbni x'nagħmel id-dnub. Alla warrab wiċċu minni u ma jridx jaf bija jħobbni jinqas. U f'dak il-mument li Alla l-iktar iħobbok. Alla huwa dawl. Meta jien fil-grazzja t'Alla jeġġa dan id-dawl. Meta nidneb niddeċidi noħroġ minnu. Imma d-dawl hemm qiegħed. Alla qatt ma jitlaq lil ulidu, jibqa' jħobbok, tista' tkun ma tmurx knisja għal snin twal. Alla jibqa' jħobbok daqskemm iħobb lili li nqaddes kuljum. L-imħabba t'Alla mhix bħal tal-bniedem. L-imħabba t'Alla mhix bħal tal-bniedem. Kieku jiena u int inna ġal-barmil taż-żiben. Jien meta joffindini xi ħadd, kieku nkun Alla għalhekk Alla ma minnix Alla, tgħidlu nibgħat sajjetta. Kieku nkollu sajjetti. Imma Alla mhux hekk, Alla jew paċenzja bina, jgħadirna sakemm aħna nitalmu li l-imħabba tiegħu ma tispiċċa qatt. U nindunaw li hija l-unika imħabba li ma tinbidilx qatt. Nagħmel x'nagħmel. Mela l-imħabba t'Alla ejjew jekk żbaljajt ersaq l-sagrament tal-qrar. Għandna grazzja li Alla tagħna s-sagrament tal-qrar. Jinħafer kollox. Alla mhux jaħfirlek ta' jinsa nubietna. L-aħħar punt. Nakkumulaw ħafna attivitajiet. Ma nafux ngħidu ara għandi 3 affarijiet issa daqshekk. Rrid nlaħħaq ma' tfal, rrid nagħtihom kollox li tfal, rrid inħobbhom. U nakkumulaw, il-inġorru l-pejs magħna. U ma nsibux ħin nieqfu nitkellmu ma' Ġesu. Kemm jistennina dan Ġesu? U nagħlaq bi-storja żgħira. Ippruvaw ifhmuha din l-istorja x'titfit tal-ħsieb. Illi tista' turina kultant il-fidi tagħna kemm hija artifiċjali. Mela ċertu wieħed Anthony Di Mello li jivvinta kif qabbat in-nar. Tafu intom, in-nar qabduh biż-żnieta jew iħokku żewġ titskub. Dan xi skopra kif qabbat in-nar u beda jdur f'dawn il-pajjiżi it-tribu u jgħallimhom. Għax in-nar kien xi ħaġa importanti. U kulħadd beda iċabċablu jifraħ bih. Tant li l-mexxejja ta' dak il-tribu dew jirrabjaw għalih għax sar aktar popolari minnhom. U kien hemm tribu minnhom għal dan mhux sew u ddeċidew qabdu qatluh. Ġifieri daħal l-istrumenti miegħu urihom kif qabdu n-nar u qatluh. U n-nies kienet saddur kontra l-kapijiet tagħhom, imma kienu brikkuni dawn il-kapijiet, il-mexxejja. Qalu nibnu tempju l-dan li qtilna, impoġġuh fuq altar, naqbdu l-istrumenti li qabbat in-nar bihom, impoġġuhom ġaniċċa u ngħidu lin-nies adurawh. U rispettawh. Imma dawk in-nies qatt ma reġgħu qabdu n-nar għax l-istrumenti poġġewhom hemm li qabdu n-nar u l-istorja mietet hemm, il-fidi tiegħi, il-festi li nagħmlu, l-isparar, l-ajjat, il-kant, il-marċijiet jistgħu jkunu aljenazzjoni bħalma ġralhom dawn in-nies. U n-nar, il-vera nar, mhux jaqbad f'qalbna. Din id-domanda tiegħi. Il-festi tagħna lill-padruni nagħmluhom biss bħala kultura
jew ifissru xi ħaġa f'qalbna. Għax qed jiġrilna bħal dawk nies tat-tributa. Għandna rtal, għandna statwa, nifirħu ngħidu, nisparaw, imma mbagħad in-nar qatt ma qabduh tiġi l-qalb tagħna. Eżis ħuti, din it-tagħlim hija għalija wkoll ta' mhux għalikom biss. Ejjew nirriflettu fuq din il-ħaġa, in-nar li qabbad Kristu fil-qalb tiegħi. Huwa mħeġġeġ jekk mhux nara x'inhu jtaqqal, x'inhu jifgal dan nar u nipprova naqsu, nneħħih, insib ħin li nitlob. U ma nispiċċa dil-priedka mingħajr ma nsemmi lil Marija. L-om tagħna hawnhekk għandna t-titular ta' tluħ fis-sema ta' Marija. Madonna ta' Pinu hija tluħ fis-sema kellha jrid niċċelebraw il-festa għada tagħha. Kellha ħeġġa kbira, kellna nar kbir jaqbad f'qalba din il-mara. Tant li tatina lil Ġesu. M'hemm ħadd li kien iħobb il-Marija u ma salvax. Għada l-festa tagħha. Ew nitolbu tkompli tħeġġeġ dan in-nar fil-qalb tagħna. Ma rridx indewwimkom għax qed impaxpax ħafna, imma din li nixtieq, illum nixtieq li nirriflettu ftit fuq in-nar ta' qalbi. In-nar tal-maħabba ta' Alla fejn qiegħed? F'liema punt qiegħed qed jintefa'? Kważi mitfej? Qed inemnem baqa' ġamar biss? Naraw x'qed itellifna u nħeġġuh. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Sa nqumu bil-wieqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu flimkien jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmir fl-Ispiritu Sant mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda il-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja taż-żmien li ġej. Ħuti eżis il-kelma ta' Alla hi bħala xapla li taqta' minn żewġ ixfar. Nitolbu li ma nidħlux fil-kompromessi mal-kelma u mal-ħajja nisranija, nitolbu biex din il-kelma divina iddawlinna l-ħajja tagħna. Nitolbu għall-Knisja biex mingħajr biża' iżda bħeġġa twassal il-verità evanġelika, nitolbu għall-gvernijiet tad-dinja biex iqiegħdu l-ġid tal-bniedem fl-ewwel post u biex flimkien jaħdmu għal waqfien minn kull gwerra, nitolbu għalina biex nżommu ħarsitna fuq Ġesu biex hekk il-kelma tiegħu iddawwal kull deċiżjoni li nieħdu fil-ħajja, nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu, birek il-familji tagħna ħajikbru fihom il-ferħ tal-preżenza tiegħek u għati kull qawwa lil morda u lil persuni li jduru bihom, nitolbu. U Alla li fis-salib ta' ibnek u rejtna sa fejn twassal l-imħabba tiegħek għal bnedmin għenna nilqgħu kelmtek sabiex nikbru f'imħabbitna lejk bi Kristu Sidna.
nitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna inti tagħtina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr għax bid-demm ta' ibnek u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu erġaj ġbart miegħek lil uliedek li jidnub kien xerret u biet minnek. U int Alla wieħed fi 3 persuni bil-qawwa tiegħek għaqadthom f'poplu li hu l-Knisja tiegħek il-ġisem mistiku ta' Kristu u t-tempju tal-Ispirtu Santu. Għat-tifkir tal-erf tiegħek bla qis. Għalhekk nissieħbu mal-qajja tal-anġli u fer kbir intennulek u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata x'miraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajl birek qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. U nixorbu dal-kalċ. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'qutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari llum nitolbu għall-erwieħ ta' Giuseppe Mintuf, Paula Saliba u Rodrik Diakono li għalihom qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mar-raġel ta' San Giuseppe, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom, infaħruk u insebħuk
b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Illum Ġesu kellimna dwar in-nar li għandna fil-qalb tagħna, li hemm bżonn inħeġġuh. Hekk it-talba tal-Missierna mija Ġesu kemm talabha bħeġġa. Dan il-Missier li tant iħobbna, li lest li jaħfrilna, li jħobbna anke meta noffenduh. Għalhekk ejjew bil-qalb ngħidu it-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna b'nubiti, bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrej, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarisx neħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna
Nirringrazzjaw il-Alla ta' din. Tqarbina li għadna kif għamilna. Tal-li Ġesu ġie fil-qalb tagħna. Iħeġġeġ in-nar tal-imħabba tiegħu biex aħna nkunu wkoll nar għal ħadd ieħor. Ringrazzjament illum tajjeb ngħidu tliet Avumarijiet il-Madonna hekk biex infaħru lil Marija f'lejliet il-jum tal-festa tagħha. Slim għalik Marija, bil-grazzi inti mimlija, Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi inti mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzi inti mimlija, Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej bis-sakrament li tajtna inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu lit-tieba tiegħek biex insiru nixbħuk f'din id-dinja ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Fakkarkom hekk li issa n-nofsinhar nidħlu fil-vġili tal-festa għażiża ta' tluħ fis-sema ta' Omna Marija. U għalhekk ma jkunx hawn qudiesa fil-5 ta' filgħaxija imma l-qudiesa tkun dik tal-velja li tibda l-lejla fit-8. Sejra tkun imxandra għall-benefiċċju tal-morda fuq Radio Marija, il-mezzi soċjali tad-Djoċesi kif tas-Santwarju u Shake TV. Imbagħad wara l-velja għal-ħabta tal-10:30 il-velja tispiċċa fil-10, għal-ħabta tal-10:30 jibda lejl adorazzjoni fis-Santwarju u jkun hawn l-aħħar qudiesa f'nofs il-lejl. Għada filgħodu festa għażiża ta' Santa Marija, fil-5:30 jibda pellegrinaġġ fuq il-għolja ta' Ammar fejn imbagħad meta jaslu issir iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa. Imbagħad il-quddies fis-santwarju ikun bħal dak ta' nhar ta' Ħadd. Ġifieri filgħodu fis-6:15, 8:30, 10, 11:15 u fil-5 ta' filgħaxija. Għada wkoll fil-5 ta' filgħaxija fid-dar ta' French tal-Ark tingħat it-talba tar-Rużarju. Xtiequ ninformawkom ukoll li nhar l-erba' li għaddiet propju l-aħħar erba' tal-preparazzjoni għal festa tal-Assunta, il-fdalijiet tal-Qaddejtalla Dom Michele Attart, is-saċerdot li ħadem u stinka u beda din il-velja tal-Assunta fuq it-suntier tas-Santwarju propju s-sena qegħdin niċċelebraw il-25 sena li ilha ssir din il-velja. Jinsabu dejn l-artal ta' tħabbira tal-Anġlu lil Madonna hawnhekk fuq il-ġemp tas-Santwarju. Dom Michele kien iħobb jgħid li s-Santwarju ta' Pinu u oażi ta' paċi. Jew nitolbuh biex kull wieħed u waħda minna kull pellegrin jsib il-paċi tal-qalb u tinxteret ukoll il-paċi fid-dinja. Il-mulej ma'kum. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.